F'dawn l-aħħar snin qegħdin naraw li l-trattament tal-kanser tas-sider huwa storja ta' suċċess, ġifieri fejn konna l-ar fl-Ewropa 20 sen ilu, illum il-rata ta' nisa illi fihom il-kanser hija l-aqwa fl-Ewropa. Ġifieri aħna għaddejna pajjiżi bħal-Skandinavi, bħal-Ġermanja, bħal-Franza, bħal-Italja, bħal-Ingilterra. Nisa bil-kanser tas-sider f'Malta jgħixu aktar, jfiqu aktar minn pajjiżi kollha fl-Unjoni Ewropea. Bidlet drastikament minn l-ar ġejna l-aħjar. Dana sar prinċipalment għal-numru ta' raġuni. L-ewwel nisa x'qegħdin naqbdu l-kanser tas-sider aktar kmieni. Qed nagħmlu screening faxxa akbar ta' nisa bej 50 u 67 sena, qed nagħmlu ħiżet frekwenti, darba kull sentejn mifruk darba kull 3 snin. Qegħdin imma mhux biss naqbdu l-kanser qabel imma nittrattaw qabel ukoll. Għandna breast clinic li huwa dedikat apposta, illi prattikament jara mara li kollha diagnosi ta' breast cancer jekk mhux dik il-ġimgħa ġimgħa ta' wara. U l-operazzjoni jekk ma ssirx dak ix-xahar issir ix-xahar ta' wara, ġifieri qegħdin nagħtu trattament kmieni ħafna. Imma wkoll qegħdin nagħtu trattament aħjar. Qed nagħmlu operazzjonijiet li sa ftit snin ilu ma konniex nagħmlu. Qegħdin nagħtu mediċini ġodda tal-kanser illi ma konniex nagħtu, jew ma kinux jingħataw sa ftit snin ilu fil-fatt is-sena l-oħra mediċini ġodda għall-kanser tas-sider biss infaqna jingħid investejna 4,700,000 euro. U għandna anke makkinarju aħjar biex ikun jista' jaqbad il-kanser mod iżjed preċiż u jitrattaħ iżjed preċiż. Da kollu flimkien mal-professjonisti tagħna, mat-tim ta' professjonisti tagħna ifisser li llum fil-gwerra kontra l-kanser, il-battalja kontra l-kanser tas-sider qed nirbħuha.